Fil-katekesi tagħna llum se nirriflettu ftit fuq il-don, il-karizma fil-Knisja ta' ommijiet spiritwali għas-saċerdoti fi dan il-Knisja. Propju il-Knisja ħarġet dokument partikolari maħruġ mill-Kongregazzjoni tal-Kleru mill-Vatikan li jitratta dwar din id-don fil-Knisja. Diversi personaġġi illi irċevew jew għamlu referenza għall-ommijiet spiritwali għas-saċerdoti fil-Knisja. Ir-riflessjonijiet li se naqsam magħkom huma uħud minn daw il-personaġġi illi l-Knisja tippreżentanna f'dan id-dokument tagħha bil-għan illi forsi uħud minnkom jiskopru iva lil mulej ukoll qiegħed jagħtihom din il-vokazzjoni nobbli, din il-vokazzjoni tant sabiħa, din il-vokazzjoni tant għażiża. U llum il-ġurnata nazzar danijiet ukoll tant bżonn juża u indispensabbli fil-ħajja tal-Knisja llum fejn jieħdlu s-saċerdoti. Ovvjament hija vokazzjoni titlaq mingħand Marija, x'Marija hija l-omm is-saċerdot ta' dejjem Sidna Ġesu Kristu. U dawk in-nies illi f'Marija jistgħu jiskopru sejħa biex ikunu ommijiet spiritwali huma wkoll ħa nippreżentawlhom ftit mudelli ta' persuni jew x'qalu persuni oħrajn dwar l-ommijiet l-spiritwali għas-saċerdoti. Illum se nibda bil-ilqakom mal-Bejatu Clemens Augustu von Galen li kien kardinal tal-Knisja Kattolika li għex bejn l-1878 u l-1976. Fit-13 ta' Settembru tal-1933 fl-età ta' 55 sena dan is-saċerdot Ġermaniż von Galen ġie maħtur bħala l-Isqof ta' Munster ġewwa l-Ġermanja. Kien maħtur mill-Papa Piju 11. Infakkarkom illi il-kuntest li fih ġie maħtur isqof kien propju kuntest fejn politikament fil-Ġermanja kien ħafna qiebes minħabba dak li kun nafu l-istorja tal-Ġermanja u d-dinja għaddiet minnha f'dawk iż-żminijiet. Il-motto tiegħu kien li ma jkunx immexxi la mit-tifir u laqqas mill-biża' u fil-fatt mod pubbliku diversi drabi huwa protesta l-attivitajiet terroristiċi tal-Gestapo u kundanna anka l-gvern diversi drabi li kienet tikser id-drittijiet tal-Knisja u anka id-drittijiet tan-nies. Fl-1946 il-Papa Piju 12 għamlu kardinal minħabba l-merti tiegħu minħabba l-kuraġġ kbir u l-konvinzjoni li wera meta kien l-Isqof ta' Munster fil-Ġermanja. Meta sar Isqof ta' Munster, dan l-Isqof il-ġdid għamel karti tat-talb, prayer cards, li kien fihom dan il-kliem, isimgħu ħafna xu interessanti. Jiena 13 il-wild fil-familja tagħna. U nibqa' għal dejjem nafa lill-ommi u nirringrazzja li kellha l-kuraġġ li għal darb'oħra tgħid iva. U hekk taċċetta it-13 il-wild li Alla kien qed joffrila. Li kieku ma kienx għal-iva tommi kieku jien min is-saċerdot u issa isqof. Ma sabiħ eżisti fil-moment tal-konsagrazzjoni episkopali tiegħu dan l-isqof li għada pritada kellu jsir kardinal tal-Knisja, membru ta' familja kbira, 13 il-wild. Japprezza l-gazz u l-kuraġġ li ommu kella sabiex iva tilqa' 13 il-wild. U da 13 il-wild kellu jkun saċerdot, isqof u kardinal fil-Knisja Kattolika u llum il-ġurnata huwa wkoll bejatu. Kemm hija eżisti jekk sabiħ allura din l-esperjenza tal-maternità. Nixtieq nagħmel appell f'dan il-mument, intom eżis ommijiet. Aċċettaw id-don tal-ħajja lil mulej jagħtikom u anke intom missirijiet. U nixtieq nagħmilkom il-proposta li sammi tat-tarbija tkun qiegħda fil-ġuf tal-omm. Offruha lil Alla bħala ommijiet, jgħidulu mulej jekk inti trid illibni, ħudu għalik bħala saċerdot. Jiena nofriwlek, jiena nbirku mill-issa mill-ġuf ta' ommu. Kemm sabiħ eżistijej, hekk dal-kardinal irrealizza illi kollox beda mill-iva ta' ommu. Min jaf l-iva tagħkom eżis ġenituri, fiex tista' twassal fil-pjan ta' Alla, fil-Knisja tal-lum u ta' għada. Nixtieq għalkom mas-serf ta' Alla il-Papa Giovanni Paolo l-ewwel li għex bejn l-1912 u l-1978. Il-kol nafu li ma damx ħafna papa dan il-Papa.
Fl-aħħar propju udjenza ġenerali tiegħu f'Settembru tal-1978 il-Papa tkellem dwar qatt ta' mħabba u talbu. Qatt ta' mħabba li kien ħafna l-qalbu. Dal-qatt ta' mħabba kien jgħidlek Alla tiegħi nħobbok fuq kollox u b'qalbi kollha. Inti tas-sew tajjeb u l-ferħ etern tiegħi. Minħabba li mħabba lik irrid inħobb il-proxmu tiegħi bħal innifsi u naħfer kull inġustizzja li jiena sofrejt. Mulej għatini li nħobbok u li nħobbok dejjem iżjed. Wara li talab dal-att ta' mħabba lill-Alla fl-imkien man nies preżenti għall-udjenza, il-Papa Giovanni Paolo l-ewwel iżid jgħid: din it-talba tant magħrufa u li aspirata mill-Bibja kienet ommi li għalmetili u għadni ngħidha sal-lum matul il-ġurnata. Hekk il-Papa meta tkellem propju minn ommu li għalmitu jitlob din it-talba tant tal-qalbu, kellu vuċi li tat-ton tagħha tbidlet jgħidulna n-nies li kienu preżenti hemmhekk, imma sar affezzjonat ħafna tant li n-nies li kienu preżenti għal dik l-udjenza infaqgħu f'ċabċiba kbira jirringrazzjaw il-Papa illi għalilhom dak li ommu kienet għalmitu. U waħda mara li kienet preżenti bidmuħ f'għajnejha qalet dal-kliem: kemm tolqtok illi l-Papa jsemmi lill-ommu. Issa nifhem aħjar x'influwenza aħna l-ommijiet jista' jkollna fuq liedna. Ekku naħseb il-propju hekk li dal-Papa qasam dell-esperjenza tiegħu man-nies Giovanni Paolo l-ewwel. U dir-reazzjoni ta' dil-om li quddiem il-Papa femet bħalhom x'influwenza kbira, x'effett kbir tista' tħalli fuq l-ulied tagħha. Naħseb anke dan jista' jkun mument ta' riflessjoni fil-ħajja tagħna. Jekk nixtieq nagħmel proposta l dawk l-ommijiet, taqtawx qalbkom jekk tħossu li uliedkom mhumiex jagħtu każ jew jiżvijaw. L-effett li tħallu fuqhom ħadd ma jista' jikkalkulah. Huwa effett inkredibbli. Sal-punt illi din il-mara ħallet effett anke fuq Papa. Allura nagħmlilkom ħafna kuraġġ. Meta tħossu illi forsi bħal ommijiet eżistiji ma tkunux qed tagħmlu suċċess. Ftakru li mulej ma serħkomx biex tagħmlu suċċess, imma biex tkunu fidili lejn il-vokazzjoni lejn il-karizma tal-maternità li huwa tagħkom. U jekk il-mulej jogħġbu jsejja xi ħadd minn uliedkom, anke s-saċerdozju, anke jekk wara li jitħawwat l-effett tagħkom ikun sabiħ u ħallu fidejh. Nixtieq ilqakom ma' personaġġ ieħor, Anna Steng, illi din għaddiet minn tbatija kbira fi żmien il-komuniżmu, għaddiet minn ħafna persekuzzjonijiet bħal ħafna nies oħrajn, però id-differenza kienet illi tbatija li għaddiet mill-komunisti hija offrita għas-saċerdoti u anke fl-età anzjana tagħha kienet mara li kellha ħafna spiritu saċerdotali ġewwa fiha. Anna Steng twildet fl-1909 ġo familja kbira fil-Ġermanja, ġewwa familja kbira fir-Russja, però fil-parti Ġermanika tar-Russja. Meta kienet għadha żgħira fl-età ta' 9 snin diġà bdiet għaddejja mill-persekuzzjoni minħabba l-fidi tagħha. Kitbet hekk: fl-1918 meta kont fil-klassi 2 konna għadna nitolbu it-talba tal-missierna fil-klassi. Iżda sa sena wara kollox kien imwaqqaf, ma stajniex aktar nitolbuha. Anke s-saċerdot ma kellux permess li jiġi aktar l-iskola. In-nies bdew jitqu bina mhu speċjali aħna li konna nemmnu u ma kienu juru l-ebda rispett lejn is-saċerdot aktar u s-seminarju kien imkisser. Meta kellha 11-il sena din it-tfajla Anna tilfet il-missiera u tilfet anke wkoll uħud minn ħuta minħabba l-epidemija tal-korela li kien hemm. Meta 6 snin wara, allura hija kellha xi 17-il sena, Anna tilfet anke lill-omma u kellha tkun hi li toħsieb il-ħuta iż-żgħar. Mhux biss tilfet però il-ġenituri tagħha li kienu tant tal-qalba, imma b'dispjaċiri għatejt. Is-saċerdot tagħna wkoll miet f'dak iż-żmien u ħafna mir-reliġjużi ġew arrestati. U allura spiċċajna minn ar-raj
kemm kienet diffiċli. Fil-parroċċa ta' ħdejna il-Knisja kienet għadha miftuħa, imma ma kien hemm l-ebda saċerdot hemmhekk lanqas. Il-poplu ta' Alla kien jiltaqa' flimkien biex jitlob, imma mingħajr saċerdot u l-Knisja kienet tant kiesħa. Jiena kont nibki, ma stajtx inkun aktar mal-oħrajn permezz tas-saċerdot. Qabel din il-Knisja kienet mimlija b'ħafna kant u b'ħafna talb. Issa kollox jidher li kien mejjed għalija. Din it-tbattija spiritwali kienet kbira immens, innuqqas tas-saċerdot ikkawża tbattija spiritwali kbira għal din it-tfajla Anna. Kienet titlob minn mument għal ieħor għas-saċerdoti u għall-missjonarji u kienet tgħidlu: Mulej, atina saċerdot ieħor ħalli jkun jista' jagħtina tqarbien imqaddes. Jiena lesta